Giusi Kurmi, il-Pusè, mill-Belt Valletta. Jiena twilit fil-24 Ġun tan-1927. Missieri Gianni, kulħadd jafu dak iż-żmien għax kien jagħmel karneval. U ommi Ġorġa. Meta kont nistudja d-dar, qabel tessib li tgħallem il-klarnet. Qed tifhem kien jgħallem li hija ċensur violin u ma tatlu mhux se nkompli. Għadtu għax nitgħallem il-klarnet. U kont imur għand Polardo ħdej Santirmu. Titgħallem il-klarnet, deka titgħallem is-saksafon iddoqqu qed tifhem għax il-klarnet l-ewwel u mbagħad is-saksafon jiġi wara. Missieru Gianni kellu xi ħwienet fi strada stretta. Aħna kellna 4 ħwienet. Il-Jazz Bareti, il-British Crown, il-Restaurant, il-QE, for Queen Elizabeth. U mbagħad l-aħħar wieħed li għamel kien tellaw Poli Berġem, għall Lobsters and Civilians Only. Giusi beda jdoq fi strada stretta meta kien għadu taħt l-età. Ma stajtx iddoq, għax kont għadni mraqatet qasir. Għax jekk jaqbduk, jitellaw il-Pulizija, il-British Service, ta' servizzi Ingliżi, u ma kollix dak li jekk ma jkollok l-età, sada s-letta. Allura, stennejt, u batat il-missieri, għatlu, ħalab il-qalzi twil, għatlu ħalli-l-paqa. Sada s-letta bdejt bid-drums jid, għalix kont għaddi taħt l-età. Kjaqbduni, kont immur wara pjadu. Ebbekka kuntant konna il-barmaids konna n-tuħom dik u jiġbrunna għal-mużika. U konna naqalawa tajjeb. Barra li kienet xaħġa mis-serju. Ebbekka kien hemm il-flus tal-stretta ta'. Giusi il-Pusè ma daqx fi strada stretta biss. Darba, waqt serata minnhom, saret lu offerta. U ġiet ammut, il-somma ammut. Għalli ġo, għalli t-tġibana mal-banda tal-Armeral. Meta tembilli mal-banda tal-Armeral. Għatlu bada liħjed. Għalli però t-tabel audition ta' għatlu t-tibżak. Mal-Armeral bis-saksafon tħad. Bat, għalli għara t-tallem fida, ġabri il-bazun, pagott. Kien id-doqqu, s-surbas. Għakna d-prova, mor ġejt id-dar, u studjajt, u mor sabani. Għabed zmin, wara zmin, bat t-timpani, għax ma kanix timpani staħ. F'okkażjoni minnhom Giusi daq qudiem ir-Reġina Elisabetta. Imma dakinhar ma daqx biss mal-orkestra tal-Ammiral. U għamilna ballu, u l-ewwel ma daqqejna. Aħna, bl-uniformi tal-Almeral. Wara ftit killem Jimmy Dowling. U ma Jimmy Dowling kont iddoq pajzanijiet. U mbagħad speċjana ma baten, mort inbiddel u tħalt ma Jimmy Dowling. Giusi kien diġà daqdar boħra qudiem ir-Reġina meta kienet għadha prinċipessa u daqqilha l-favorita tagħha wara li kellmu l-Prinċep Filip. I do it, sir. Għalli meta nagħmellek is-sinjal, erġa' doqqa. Għalli borrajt il-prinċipessa u l-oħroġ l-ismem magħha. Għax din hija l-favorita tagħha. Embrace me, my sweet embrace, will you? Mal-Ammiral Mountbatten
l-orkestra ġili sifred biex iddoq ukoll fuq il-jott HMS Surprise. 1968 minħabba r-rundown tas-servizzi Ingliżi l-orkestra tal-Commander-in-Chief tal-Ammiral tispiċċa u tkun iffurmata l-ewwel orkestra Maltija. Giusi L-Pusè, wieħed mill-ewwel mużiċisti. Batu għal-bast Sant'Angelo u għallu kollox. Li jintom se tispiċċaw, qed tifhem. U t-nipprovaw id-daħlukom mal-orkestra fil-Mawlika tat-Teatru Malwen. Mal-Malwen kont it-timpani, jew fagott. Darba l-orkestra tal-Manuel daqqet Enigma Variations u kien id-diriġija Sir Arthur Bliss. Jien għamil timpani u użitlu biċċa bdejt intija u nagħmel meta ġiju. Għabdaqqa waħda. Waqqaf l-orkestra. Għatma donna d-dismazja. Waqqaf l-orkestra. Darba n-nies. Għamel ekka għalija u ta' ċkem ġabtu. Giusi Kurmi L-Pusè kellu karriera twila fi strada stretta, fin-night clubs, fil-lukandi u fuq kollox fl-Orkestra ta' Malta. Il-mużika, l-unika karriera tiegħu. Il-karriera ta' ħajtu kollha. Happen, and my heart beat so that I can hardly speak.